Fl-aħħar 7 xhur il-grupp Inħobbu l-Gżira rnexxielu jiġbor xejn inqas minn 8487 firma kontra l-iżvilupp f'Manuel Island u favur din il-gżira fil-qalba ta' waħda mill-aktar żoni ffullati f'Malta. Fl-istess perjodu li kienu bdew jinġabru dawn il-firem, lura f'Marzu ta' din is-sena il-proġett tal-Master Plan ġie approvat mill-Awtorità tal-Ippjanar. Madankollu kollox qed jindika li l-istudji neċessarji ma sarux hekk kif għadu ambigwu ser ikun l-impatt ta' dan l-iżvilupp fuq iż-żona, iċ-ċittadini kif ukoll il-fdalijiet Rumani li jinsabu fil-baħar. L-iskala tal-proġett hija enormi, ġifieri bażikament Manuel Island kollha ħatkun privatizzata u mibjuwa lil min jaffordja jixtri appartamenti tal-lussu. Net News tkellem ma' Jamie Merċieqa, resident li flimkien ma' grupp ieħor ta' residenti ffurmaw il-grupp Inħobbu l-Gżira u bdew il-petizzjoni. Il-Kummissjoni tal-Ippjanar taw permess biex isir l-excavation, avolja l-proġett għadu mhux finalizzat, ġifieri aħna d-domanda tagħna hija din jekk jinbidlu l-pjanti minħabba l-PRT. X'ħajsir jekk tkun saret l-eskavazzjoni ħajbqa' ħofra kbira Manuel Island minflok l-art li naraw issa. U mbassar li minn tal-inqas ix-xogħol mistenni jieħu mal-40 ġimgħa u mistenni ġenera ma' 80 vjaġġ kuljum bit-trakkijiet u inġenji. Dan ifisser li ser isiru madwar 15,000 vjaġġ bit-trakkijiet imsemmija qalb waħda mill-aktar żoni traffikużi fi gżiretna. Dana ma sar l-ebda health impact assessment biex naraw is-saħħa tar-residenti tal-gżira kif qed tiġi affettwata sija minn ażma, sija minn rata ta' kanser li hawn ġewwa l-gżira li ż-żewġ rati huma għolin peress li hawn ħafna tniġġis tal-arja ġewwa l-gżira. L-Awtorità tal-Ippjanar ammettiet li waqt ix-xogħol ta' kostruzzjoni l-kwalità tal-arja se timtela b'ħafna trabijiet. Dan ifisser li tul dawn il-ġimgħat u x-xhur li jkun għaddej xogħol, residenti taż-żona jistgħu jistennew żieda fl-allerġiji u kundizzjonijiet marbuta ma' tniġġis fl-arja. Ma nistgħux neqirdu l-birt nazzjonali u l-lifestyle u l-kwalità tal-ħajja tan-nies dejjem bl-iskuża ta' investiment u business għax fl-aħħar tal-ġurnata n-nies iridu jgħixu. Kien Kutajjar, Net News.